Il-Pulizija fil-Belt Franċiża ta' Lyon arrestat żewġ tirġiel brabta mal-esplużjoni tal-pakket bomba tal-ġimgħa li għaddiet fiċ-ċentru ta' din il-belt u laħalliet 13 midruba inkluża tifla ta' 8 snin. Il-pakket bomba li ħadet fiċ-ċentru storiku tal-belt kienet tinkludi fiha ammont ta' skorfini u ball bearings u kienet intenzjonata biex isir il-massimu tal-isfreġu f'żona li kważi dejjem tkun ippakjata bin-nies. Madankollu wara l-awtoritajiet lokali kienu qalu li l-esplosiv ma kellux qawwa partikolari. Il-Polizija tissostni li wieħed mill-arrestati li għandu 24 sena u suspettat bħala terrorista ewlieni f'dik l-azzjoni. Dan meta l-prosekuturi għal kontra terrorizmu qed imexxu l-investigazzjoni fost il-kooperazzjoni mal-Pulizija f'Lyon u l-membri tas-servizzi tas-sigurtà. L-aħħar rapporti minn Franza qalu li wieħed mill-arrestati u student tal-IT ta' nazzjonalità Alġerina, bit-tieni suspettat ikun indikat bħala minorenni li attendi l-iskola f'Lyon. Il-Ministru Franċiż għall-Intern Christophe Castaner qal li l-azzjoni konġunta mill-Pulizija u s-servizzi ta' sigurtà kienet waħda deċiżiva f'pajjiż li għadu fuq stat ta' allerta għoli minħabba l-possibilità ta' attakki terroristiċi ġodda. Sa dan it-tant l-ebda grupp jew moviment radikali għadu ma assuma responsabilta għall-esplużjoni f'Lyon.